Kevin Kassar ħatem Beppe Fenekadami kompla fejn ħalliet id-deputata nazzjonalista Graziella Tard Previ li sejħen tal-investigazzjoni fuq l-ħaddiema Awċin fis-settur pubbliku li skonta jaħdmu sal-10 ta' filgħodu. Issa Kassar infex jattakka lill-Prim Ministru Roberta Bela għax waqt diskors fawdex ftit tal-ġimgħatilu iddefenda lil dawn l-istess ħaddiema Awċin. Min-naħa l-oħra qabeż kemm fela ħad-deputat tal-fazzjoni estremista Karola Aquilina li fl-aħħar ġimgħat inħatar bħala l-kellim nazzjonalista fuq il-ħaddiema tal-gvern. Fl-istess attakki tiegħu kontra l-Prim Ministru f'żewġ artikli separati fil-Malta Independent u fis-Sunday Times, Kassar għajjar lil Prim Ministru bħala Ġuda l-Iskarjota fost l-oħrajn għax ma qabilx miegħu dwar id-donazzjoni ta' flus lil Malta Community Chest Fund. Waqt li wieġeb lil ġurnalisti fl-aħħar jiem il-Prim Ministru tenna li somma kbira ta' flus bħal dik tal-Binance li tgħin lil eluf ta' persuni f'pajjiżna m'għandix tintilef. Iżda Kevin Kassar qal li Dr. Bela ma jimpurtax u m'għandu l-ebda tip ta' mistħija għax skontu huwa ossessjonat bil-flus. Wara li ddeskriva lil ħaddiema Awċin bħala ħallelin u għandhom jiġu investigati, ħatem Beppe Fenekadami tenna li l-Prim Ministru tilef rasu u li l-Awċin m'għandhomx jafdawh. Hawn saħansitra ddeskriva l-investiment multimiljonarju fil-padiljun sportiv u akwatiku fawdex li għadu kemm ġie inawgurat ix-xahar li għadda bħala monument ta' inkompetenza u skontu u biss ħela ta' flus. Il-padiljun li hu l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu tal-għawdex faċilitajiet sportivi u akwatiċi tal-ogħla kwalità għall-użu lokali, nazzjonali u internazzjonali.